L-operazzjonijiet mhux urġenti li ġew posposti fl-aħħar jiem minħabba l-mewġa qawwija ta' sħana li għadda minna pajjiżna saru kważi kollha waqt li l-ftit li baqa' se jsiru sa din il-ġimgħa. Ħabbar dan id-Deputat Prim Ministru għas-Saħħa Chris Fearn waqt il-programm Pjazza fuq One fejn tkellem dwar l-aħħar żviluppi fl-Isptar Mater Dei minħabba l-mewġa qawwija ta' sħana li għaddejja f'diversi partijiet tad-dinja. Bi pjaċir nista' ngħid li dawk l-operazzjonijiet li posponejna il-ġimgħa li għaddiet dan il-weekend għamilna ħafna minnhom, ġifieri il-ħadd daħlu kirurgi żejda, infermiera żejda u għamlu dawk l-operazzjonijiet li konna posponejna matul il-jumej tal-ġimgħa l-oħra u għad fadal numru żgħar minnhom illi nkunu qegħdin nagħmluhom sal-aħħar jew sa nofs din il-ġimgħa. Ġifieri f'temp ta' 5 ijiem dak l-operazzjonijiet illi konna posponejna x'kellna discharge kbira minħabba sena qawwija għamilnihom ħankunu għamilnihom. Chris Fearn spjega li dawn l-operazzjonijiet mhux urġenti ġew posposti bi ftit jiem biex ir-riżors umanu l-ispazju fl-isptar jintużaw biex jiġu salvati l-ħajjiet. Hawnhekk spjega kif it-temperaturi għoljin li ħakmu lil pajjiżna fl-aħħar jiem waslu biex filwaqt li l-medja ta' pazjenti li jiġu bżonn ambulanza kuljum jgħoddu għal bejn 120 u 150 f'jumejn partikolari ta' sħana qawwija saret talba għal 250 ambulanza f'jum wieħed. Fl-istess waqt fl-emerġenza jidħlu medja ta' bejn 300 u 350 persuna kuljum. Fil-jumejn ta' sħana qawwija, in-nies li daħlu l-emerġenza f'jum wieħed qabżu l-500. Dawk li jkollhom bżonn jibqgħu għal kura fl-isptar jgħoddu għal madwar 120 persuna kuljum. Fil-jumejn ta' ħafna sħana, in-nies li kellhom bżonn jibqgħu l-isptar qabżu il-250 kuljum. Dawn iċ-ċifri jfissru li għal perjodu qasir inħoloq strapazz fuq is-sistema tas-saħħa f'pajjiżna. Għadna l-passi biex nimmitigaw, ġifieri l-emerġenza kien hemm aktar tobba, minn bnadi oħra, mhux biss mill-isptar imma anke minn barra l-isptar, ġifieri minn primary care u minn parti oħra tas-sistema tas-saħħa tagħna, aktar nurses u rrid minn hawn bla ta' tliq nirringrazzja lill-istaff kollu fis-servizz tas-saħħa li għal darba oħra reġgħu wera bħal meta jkollna dal-kriżijiet żmien li ikollna pandemija sentejn sħaħ, reġa' għamal l-okkażjoni u salvajna li xejn tal-ħin. Id-Deputat Prim Ministru saħaq fuq il-bżonn li tibqa' dejja l-kampanja ta' edukazzjoni ta' kif wieħed jista' jimmitiga l-effetti kawża ta' sħana qawwija. Fakkar ukoll fil-pjani li tikber l-emerġenza u kif sa ftit tax-xhur oħra se tonqos il-pressjoni minn fuq l-Isptar Mater Dei meta jiftaħ iċ-Ċentru Reġjonali Ċensu Mowran f'Raħal ġdid.